tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm bejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. It-tiġrib tal-ħajja huwa parti integrali minn ħajjitna u ma nistgħux naħarbuh fil-fażijiet differenti ta' ħajjitna, daqqa fuq u daqqa isfel jgħid il-Malti. Fl-ewwel parti tal-programm, Norbert Buġejja se jkellimna dwar il-pari tiġrib u ġarrab, waqt li fit-tieni parti tal-programm William Zammit se jagħtina tarif dwar l-espressjoni pjuttost qawwija donnu ras pajlik. It-tiġrib tal-ħajja għandu jiservi biex nissaħħu u meta noħorġu minnu insiru nies aħjar. Infatti, hawn sabiħ li nużaw fil-Malti huwa li aktar ma tikber, aktar titgħallem. Dan ifisser li l-bniedem jitgħallem mit-tiġrib tal-ħajja u mill-esperjenzi li jgħaddi minnhom. Hawn ieħor li joħroġ il-pożittiv minn dan it-tiġrib hu id-dinja tħabbtek iżjed minn imgħalmek. Dal-qawl irid jurina li mit-tiġrib tal-ħajja awtomatikament il-bniedem se jitgħallem. Kif qed qabel, dan it-tiġrib ma nistgħux nevitawh u ma nistgħux nistennew li kollox se jmur tajjeb f'ħajjitna. Hawn ieħor li joqgħod perfett għal din is-sitwazzjoni hu fid-dinja mhux dejjem rebbija, jiġifieri daqqa se nesperjenzaw żmien sabiħ u daqqa se ngħaddu minn żmien ikraħ. Il-sienna wkoll jipprova jagħmlilna kuraġġ biex nerbu dan it-tiġrib li jaf inkunu għaddejjin minnu. Il-qawl iż-żmien itaffi jurina li ma nistgħux nippretendu li se jgħaddilna millum għal għada, imma jrid ikun iż-żmien innifsu, il-ġranet u x-xhur li jtaffu l-weġġat li jkollna. Ngħidu wkoll li min hu mġarrab biss jista' jitkellem. Din tintuża biex turina li jekk inti tkun għaddejt minn sitwazzjonijiet koroħ, żgur li tkun tista' tirrelata ħafna aktar ma' dak li qed jiġri u bekk tkun f'qagħda aħjar li titkellem fuqha. Interessanti li l-erq ġirb ma nassoċjawhx biss mal-weġġat imma jista' jkollu tifsiriet oħra. Tista' ġarrab libsa ħant il-ħajjat biex tara li toqgħodlok tajba qabel tinħiet. Tisma' wkoll min jgħid li x-xitan ġarrab lil Kristu fid-deżert jew Alla ġarrab lil Abram. F'dal kuntesti tintuża biex infissru li Kristu fl-ewwel eżempju u Abram fit-tieni eżempju tqiegħdu taħt prova. Tlaqna nisimgħu lil poeta Norbert Buġejja ikellimna fuq il-pari ġarrab u tiġrib. Bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Mela, il-kelma ġarrab tinteressani ħafna, hija kelma mill-aktar għanja fil-lingwa Maltija. Hija kelma illi għal darb'oħra fil-poeżija nispiċċa nuża f'kuntesti partikolari ħafna hija kelma intima ħafna illi fil-Malti għall-inqas kif tallimt nużah jien minn tfuliti. Il-kelma tiġrib aħna nassoċjaw aktar ma' dak li tgħaddi minnu, però għall-inqas kif nifhimha jiena fiha iktar semantika melankolika kważi, jiġifieri fiha tifsira ta' tiġrib bħala sofferenza jew diffikultà. Meta ngħidu dak imġarrab jew dik imġarba, mela allura inti għandek it-tifsira ta' tiġrib bħala esperjenza. Però imbagħad għandi wkoll memorja sabiħa ħafna tat-tifsira ta' iġġarrab minn tfuliti meta il-mama kienet tmur għand it-Sija Dolor li kienet ħajjata prima, il-mara tat-Tiju Kola. Illi kienet meta tkun qiegħda fil-proċess li tlesti libsa, iċċempli law tgħidilha Nina ejja ħaġġarrab. U dan kien ikun il-punt fejn il-libsa kienet tkun kważi lesta, jiġri fl-istadju biex tiġi imlestija finalizzata, imma it-tixlil kien ikun għadu fuq ponot wisajn, allura seta jiżarma malajr jekk ikun hemm bżonn xi tibdila finali fil-libsa biex ngħidlek. U allura hemmhekk iġġarrab għandha t-tifsira ta' tipprova, ta' tesperimenta biex ngħidlek. Però mill-ftit riċerka li għamilt jidher li anke fl-Arbi iġġarrab fiha daw żewġ tifsiriet, jiġifieri kemm it-tifsira ta' esperjenza li tgħaddi minnha fil-fatt ħabib tiegħi ġibed l-attenzjoni li anke hemm qawl fl-Arbi illi jgħid isma' jekk inti ma tiflaħx tmur għand tabib, tmur għand min ġarrab.
għand min għadda minna, għand min għadda mill-esperjenza. Però fl-arbi jidher li hemm tifsira ta' esperjenza li tista' tkun esperjenza tajba, tista' ma tkunx esperjenza tajba, però hemm ukoll it-tifsira ta' esperimentazzjoni, ta' tipprova xi ħaġa. Ta' timprovizza forsi, jien naf xi ħaġa li qiegħda tiġi ttestjata fil-laboratorju, qiegħda tiġi mġarba. Però biex nagħlaq mill-lat imbagħad mir-rabtiet poetiċi illi nagħmel f'moħħi, din ir-rabta bejn iġġarrab bħala dak il-fenomenu li tgħaddi minn esperjenza u iġġarrab bħala tipprova, fih ukoll riflessjoni fuq il-kundizzjoni universali, il-kundizzjoni umana tagħna, illi aħna inġarbu nesperjenzaw fil-waqt li qegħdin il-ħin kollu nippruvaw jew nimprovizzaw. Allura għandek ukoll din ir-riflessjoni fuq il-ħajja bħala dialettika ta' esperjenza u improvizzazzjoni. Ġarrab tgħix u tipprova. U naħseb illi f'dan is-sens kemm il-kelma ġarrab u kemm il-konċett aktar wiesa ta' tiġrib huwa wieħed mill-aktar għanjin u rikki fil-Malti. Sweet il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Donnu ras pajlik. Din hija l-espressjoni li se nitkellmu fuqha fit-tieni parti tal-programm. Il-pajlik, kif se jispjegana dal-waqt William Zammit, kien il-laqam ta' ċertu Giuseppe Camilleri li lura fl-1806 kien il-moħħ wara l-qtil ta' Assis fil-Naxxar, wara l-inqabad u spiċċa ġarrab il-pjena kapitali. Mill-lat etimoloġiku insib interessanti kif l-istorja u l-avvenimenti li ġraw matul iż-żmien iħallu impatt fuq l-aspett lingwistiku għax ċerti karattri ma jmutu qatt u jispiċċaw ifossilizzati f'xi espressjoni idiomatika. Il-pjena kapitali f'Malta dak iż-żmien kienet komuni ħafna f'każijiet ta' reati serji bħal qtil u tradiment. Mis-sena 1800 l quddiem, is-sentenza tal-pjena tal-mewt f'Malta ingħatat 175 darba, 57 minnhom kienu xxurtjati li kellhom din is-sentenza mibdula għal omor il-ħabs. U għalhekk l-istat nistgħu ngħidu li temm il-ħajja ta' 118 persuna, kollha rġiel. Li żar fost li kkundannati kien slimis ta' 18 sena li ma' żagħżugħ ieħor kienu qatlu prostituta. Fil-maġġoranza tal-każi intużat il-forka u fil-bidu kienet saħansitra tkun viżibbli għal pubbliku f'postijiet bħas-Saqqajja u Pjazza Forok fir-Rabat jew ħdejn il-Knisja ta' Sarrija fil-Furjana. Il-pjena tal-mewt ma kienitx issir kif ġipu laħaq. Il-priġunier kien jgħaddi 3 tim ta' tħejjija reliġjuża fil-kappella li tinstab fil-palazz stess. Fl-aħħar ta' dan il-perjodu kien imbagħad jittieħed bi speċi ta' purċissjoni l barra mill-belt għal ħoss tal-qniepen tal-ħabs. Il-purċissjoni kienet titmexxa mill-Gran Visconte, segwit mill-Fratellanza dei Rosarjanti. Warahom kien ikun hemm il-priġunier li kien ikun akkumpanjat mill-iżbirri, l-ekwivalenti tal-pulizija tal-lum. Issa li ħadna aktar informazzjoni dwar il-pjena kapitali, hemm xi nisimgħu aktar fuq l-espressjoni idiomatika donnu ras pajlik u naraw kif tista' tintuża wkoll fil-lingwa. Sweet il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Waħda mill-espressjonijiet interessanti li għandna hija appuntu l-espressjoni isek il-pajlik, jew rasek isa ras il-pajlik. Issa din għandha bażi storika warajha. Il-pajlik kien karattru vera, ma kienx karattru fittizju. Dana kien ċertu Giuseppe Camilleri, Awċi, madwar 40 sena, illi ma kienx karattru mizbieħ dana, fis-sens dan kien involut, kien il-moħħ anzi aktar milli kien involut f'wieħed mid-delitti kbar illi seħħew appuntu fil-bidu tal-ħakma Ingliża, preċiżament fl-1106. L-istorja seħħet in-Naxxar. In-Naxxar kellek Assis anzjan, Duna Luis de Celis. Kien magħruf li kellu ċertu ġid, kien jgħix waħdu u Giuseppe Camilleri flimkien ma' oħrajn ftehmu illi jisirquh. Żgassaw, daħlu fid-dar tiegħu in-Naxxar, dana kien jgħix viċin il-Knisja tal-Konċizzjoni in-Naxxar. U mhux biss serquh imma
inqatel, jiġifieri il-qassis inqatel minn dawn illi assaltaw fosthom Giuseppe Camilleri. L-akkużati inqabdu, jiġifieri dawn li għamlu id-delitt inqabdu. Naturalment qed nitkellmu fl-1906 fejn kienet għandek il-pina kapitali tingħata b'mod regolari. Instabu ħatja, 2 minnhom instabu ħatja b'mod iżjed mill-oħrajn fosthom il-Pajlik. Il-Pajlik ġi dikjarat bħala l-persuna li kien il-moħħ wara dan id-delitt. U 2 minnhom fosthom Giuseppe Camilleri, il-Pajlik ġi kundannat għal-mewt. Dak iż-żmien is-sentenza tal-mewt kienet tingħata il-Furjana barra il-Belt bejn wieħed u ieħor fejn illum jinsab il-monument li jfakkar il-vittmi tal-gwerra. Naturalment kienu jkunu eżekuzzjonijiet pubbliċi, in-nies kienu jattendu biħġarhom biex jaraw dawn l-eżekuzzjonijiet. U mid-dera dan il-Pajlik meta tħares leħ kellu xaru goffa u daħlet fil-sin in-nies din illi tixbaħ lil Pajlik. Għandek xar qisu tal-Pajlik. Jiġifieri b'espress tiskanta kif dawn l-espressjonijiet jibqgħu fuq tul ta' żmien wara sekli jibqgħu ħajjin jidħlu fil-lingwaġġ. Iżjed minn hekk l-istorja ma waqfitx hemm, jiġifieri l-istorja ma waqfitx bl-eżekuzzjoni tal-Pajlik. Biex jagħtu eżempju l-awtoritajiet dinha kienet xi ħaġa li kienet tiġri fi żmien l-ordni u anke fl-ewwel snin tal-perjodu Ingliż. Biex jingħata eżempju, ras il-Pajlik bħala l-bniedem li kien tassew il-moħħ wara dan id-delitt atroċi, wara l-mewt tiegħu, wara li kien mallaq inqatat mill-komplement ta' ġismu u r-ras tpoġġiet fuq xi tip ta' kolonna appuntu in-naxxar stess viċin il-post fejn kien seħħ dan id-delitt. U r-ras baqgħet hemm, dinha kienet drawwa illi kienet issir fi żmien l-ordni kienet issir b'mod komuni ħafna. Baqgħet ukoll anke fl-ewwel deċenni, fl-ewwel snin tal-perjodu Ingliż. U allura din ir-ras il-Pajlik, din ir-ras bix-xar goffa, ma kienx biss xi ħaġa sakemm għadda ġuri sakemm inqatel, imma baqgħet esposta meta kienu jagħmlu dil-biċċa xogħol daw il-fdalijiet huma llum naturalment jaqbdek il-partis magħhom, imma l-idea kienet illi daw il-partijiet ta' ġisem uman ħallihom esposti kienu jħobbu jużaw l-espressjoni per terrore del popolo biex inti tbeżza lin-nies u n-nies jobdu il-liġi. U r-ras baqgħet hemm min jaf għalkemm żmien u allura dan ix-xar u din ir-ras baqgħet esposta hemmhekk għal kulħadd. Tasbu